Wiċċ ta' xebba Maltija ta' 14-il sena spiċċa inperreċ mal-erba' tirjieħ tal-midja soċjali fuq ritratt b'ġisiem Arwin. Ir-ritratt iżda ma kienx reali, kien iġġenerat minn sħabba biex jumiljawha bepp li tuża l-intelligenza artifiċjali illi ħolqot ritratt ta' tfajla Arwina das li kieku kien vera. L-ewwel rapport ta' dak li huwa magħruf bħala deepfake nude daħal l-FSWS f'Ottubru li għadda. Fil-programm Ras Imbras fuq TVN Plus, il-koordinatur tal-proġett Be Smart Online fl-FSWS, Deborah Vassallo, qalet li din is-sena daħlu 6 rapporti ta' deepfake nudes li żar vittma ta' dawn ir-ritratti qarrieqa kellha 12-il sena. Il-vittmi jattendu skejjel tal-Istat u tal-Knisja. Ir-rapport isir volontarjament, mhux ħadd morru intom. Le, il-persuna trid Ma ssib minni bża żgur. Iva. Il-ġenituri naħseb meta jkollok tfal minuri huwa diffiċli li inti taħseb li dawn it-tfal ħattellaħħom toqgħod ittellaħħom u tniżilhom il-qorti. Huwa reat ukoll li xebbiet jieħdu ritratti tagħhom arwenin anki jekk iżommuhom għalihom. Bl-istess mod huwa reat ukoll li dawn ir-ritratti jispiċċaw imxerdin fuq il-midja soċjali anki bit-tpatija. Snapchat tajtek anka ħin fejn inti tista' taraħ, allura jiena ħanħossni iktar komda ngħid mela Glenn kull mandu ħajaraħ dan 5 sekondi u mbagħad ħejġi kkanċellat. Ovvjament mhux dejjem jifhmu li inti tista' tieħu screenshot ta' dak ir-ritratt, jista' jkun li għandek mobile ieħor u ħadd jieħu ritratt fuq ritratt. Is-sajf li għadda Qorti Spanjola kundannat 15-il ġuvni għal sena probation tal-instabu ħatja illi ħolqu u xerdu ritratti ta' sħabhom bniet arwenin fuq il-midja soċjali. Dan il-każ kien wassal dibattitu jaħraq ħafna fi Spanja dwar it-teknoloġija tad-deepfake.